In-numru ta' persuni minn pajjiżi terzi li jaħdmu bħala xufiera li jġorru l-passiġġieri u li qasmu l-ikel naqsu b'1030 f'perjodu ta' 5 xhur minn Ġunju li għadda. Dan wara r-riforma li daħlet fis-seħħ fis-settur tal-ħaddiema minn pajjiżi terzi. Dan tabar mill-Ministru għall-Intern Bajrin Camilleri meta kien qed iwieġeb mistoqsija parlamentari mid-Deputat Nazzjonalista Marken Nisammut. Il-Ministru Camilleri spjega li n-numru ta' ħaddiema minn pajjiżi terzi reġistrati ma' Jobs Plus fit-30 ta' Ġunju kien ta' 4024 full-time u 1233 part-time għal total ta' 5257. Madanakollu ntqal li n-numru fit-19 ta' Novembru li għadda kien ta' 3171 full-time u 1056 part-time għal total ta' 4227. Il-Ministru Camilleri żied l-infurmat li bħal kull ħaddiem dawk li japplikaw għal change of employer, change of designation u renewal jiġu provduti interim receipt li hija magħrufa bħala blue paper. Din il-proċedura ilha fis-seħħ għal ħafna snin u dan id-dokument ikun revokat meta titieħed id-deċiżjoni dwar l-applikazzjoni. Dwar dan ikkummenta l-Ministru għall-Intern Bajrin Camilleri. Operaturi kif bħala gvern meta ngħidu kelma meta neħdu deċiżjoni nżommuha. U allura għalhekk issa l-pass li jmiss huwa li nkomplu nibnu anke fuq din kif ftit tal-ġimgħa oħra anke kif diġà ħabar il-Prim Ministru se nkunu tinnedu Labour Migration Policy illi ma tħares biss lejn suq wieħed jew tnejn, iżda tħares lejn il-politika tagħna fejn jidħol Labour Migration lejn pajjiżna fit-totalità tiegħu.